Riżultati pożittivi ferm għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta e kif qed jiġu reġistrati numri għoljin fejn jidħol it-traffiku ta' passiġġieri. Dan ħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Ellen Borg li tal-aħħar aġġornament dwar l-andament fl-ajruport. U għazvera li minn Jannar sa Ġunju ta' din is-sena l-ajruport ra aktar minn 2,345,000 passiġġier. Dan fil-waqt li sal-aħħar ta' din is-sena mistennija jkunu għaddew mill-ajruport 5,400,000 passiġġier. Minkejja li meta mqabbel mas-sena 2017 sena importanti ferm għat-turiżmu f'Malta kien hemm tnaqqis, xorta waħda dan jawgura tajjeb hekk kif wieħed irid jikkunsidra bosta fatturi fosthom il-pandemija. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta innota wkoll l-okkupanza għolja ħafna fuq l-ajruplani li qed jaslu Malta li sa Ġunju kienet ta' aktar minn 3,076,000 passiġġier. Naħseb illi l-andament huwa pożittiv. L-ħaqna mira ta' 2.3 million passengers, ġili huwa essenzjalment l-istess numru ta' passiġġieri li ħandel jgħajna sana kollha s-sana l-oħra, ġifieri l-andament huwa pożittiv. Rajna ovvjament spinta pożittiva f'April meta bdiet iskeda tas-sajf u ċari li d-domanda għal Malta għadem u qed naraw occupancy fuq il-flights ġifieri seat load factor huwa in the high 80s li juri li il-seat load factor li qed jiġġeneraw l-airlines huwa fil-fatt pożittiv. F'Ġunju ta' din is-sena s-suq Taljan anke meta wieħed iqabbel mal-istess xahar fl-2019 rażieta ta' 5%, jiġifieri aktar minn 142,000 passiġġier. Franza wkoll żieda ta' 32% fejn ġew irreġistrati kważi 60,000 passiġġier. Meta wieħed iħares lejn il-linji tal-ajru jara kif ir-Ryanair f'Ġunju ġarret kważi 264,000 passiġġier li huwa 5% aktar mill-istess xahar tal-2019. Min-naħa l-oħra l-linja nazzjonali tal-ajru Maltija l-Air Malta f'Ġunju ġarret kważi 147,000 passiġġier. L-aktar 5 swieq popolari f'Ġunju kienu Londra, Frankfurt, Catania, Manchester u Munich. Munich irreġistrat żieda ta' 8% fuq is-sena 2019 u f'Ġunju vjaġġaw lejn din id-destinazzjoni aktar minn 21,600 passiġġier. Għall-iskeda tas-sajf mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jtiru 17 il-linja tal-ajru. Fosthom hemm ir-Ryanair u l-Malta Air b'aktar minn 60 destinazzjoni, l-Air Malta b'aktar minn 18 ir-rotta, il-Jet2.com b'8 destinazzjonijiet, l-EasyJet b'5 destinazzjonijiet u l-Wizz Air b'8 destinazzjonijiet. Min-naħa l-oħra l-iskeda tax-xitwa li jmiss hemm 15 il-linja tal-ajru. Preżenti kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għat-Turiżmu Carlo Micallef li nnota dawn l-iżviluppi pożittivi u l-fatt li l-ajruplani qed jaslu f'pajjiżna mimlijin. Il-fatt li tara l-ajruport mimli attività. Ħafna mill-hotels tagħna mimlijin. Numri tajbin, ġifieri minn April sal-lum l-ajruplani qegħdin jaslu mimlijin u qed naraw attività qawwija turistika anke timxi il-belt ta' Sliema San Ġiljan kollhom kien tara t-turisti. Sodisfatti bli għamilna, però mhux biżżejjed. Nibqgħu naħdmu sabiex inżidu l-konnettività lejn pajjiżna. Fl-aġġornament li ngħata ġie spjegat l-investiment li qed isir fl-ajruport fosthom sabiex jissaħħaħ l-operat. Saret referenza wkoll għall-Fondazzjoni tal-Ajruport li wkoll qed twettaq il-ġid fejn jidħol il-wirt storiku Malti.